Dan il-lejl qaddis tal-miliet aħna niċċelebraw it-twelid ta' tarbija. L-għajnejn tal-fidi għalmuna li din it-tarbija miħat ħlief Alla magħmul bniedem. L-imħabba ta' Alla issawret fil-ġuf ta' mara ta' Xebba, Marija ta' Nazzaret, u llum qegħdin infakru it-twelid ta' din it-tarbija. Alla kellem lil poplu tiegħu diversi drabi jgħidilna l-awtur tal-ittra lil Lut b'ħafna modi, imma mbagħad fl-milja ta' żminijiet bagħat lill-Ibnu. Din it-tagħlima hija importanti ħafna fi żminijiet tal-lum. Alla biex jikkomunika l-imħabba kollha tiegħu biex jifdina bagħat lill-Ibnu. Magħmul bniedem. Ismu huwa Emanuel, Alla magħna. Il-preżenza ta' Alla hija preżenza li stajna narawha, nħossuha, stajna nħarsu lejn tarbija, rajnih jikber fostna. Ta' 33 sena issalla palina fuq is-salib u qam irxoxta mill-imwiet. Ġesu huwa s-Salvatur tagħna. Illum nifirħu bit-twelid tiegħu. Xtaqt naqsam ftit riflessjonijiet f'din is-sena li fiha se ntemmu l-ġublew tat-tama fuq l-użu li nagħmlu tas-social media. Jekk aħna naraw ir-rakkont tal-miliet u nifhmu li Alla biex ikellimna sar bniedem, napprezzaw kemm importanti u għażiża il-preżenza tagħna għal xulxin. Is-social media qed iwasslu wkoll il-kelma tiegħi għandkom. Nirringrazzja lil kull min qed jaħdem f'dan il-qasam biex id-dinja b'xi mod iqarribha lejn xulxin. Imma hemm ukoll il-perikli li aħna ninfatmu mill-preżenza ta' xulxin medijin wisq b'dinja diġitali u virtwali. L-appell tiegħi dan il-miliet u għal aħna nħarsu lejn it-tarbija ta' Betlem, nitalmu li l-preżenza personali, fiżika, ta' għoża, ta' mħabba l xulxin hija prezzjuża. L-ebda mezz soċjali ma jista' jissostitwixxi dak il-kuntatt personali. U allura jekk inħarsu lejn l-użu tas-social media fuq livell personali, tajjeb li dan il-miliet nagħtu rigal sabiħ lil xulxin. Lilna nfusna l-ewwel nett billi niddedikaw ftit ħin fil-kalma, fis-silenzju ta' riflessjoni quddiem presepju quddiem ġbija ta' Ġesu Bambin, miftumin minn tant solleċitazzjonijiet, minn tant stediniet, minn tant messaġġi li kultant joħdulna wkoll il-qawwa ta' ruħna u l-paċi ta' qalbna. Kemm familji meta jiltaqgħu jekk jiltaqgħu madwar il-mejda tal-ikel ikunu miftumin mill-preżenza l xulxin għax medijin kontinwament fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Kultant mur f'post ta' divertiment jew inkella f'xi restorant u tara l-kulħadd medi fuq l-smartphone tiegħu. Donnu il-fatt li aħna qed niltaqgħu bejnietna mhux biżżejjed biex iferraħna jagħtina l-paċi, il-laqgħa tagħna saret iżjed virtwali u diġitali. Hekk ukoll fis-soċjetà tagħna. Kemm il-darba aħna nużaw kliem qiebes għal xulxin għax protetti mill-anonimat minn għalina tas-social media. Mentri jekk ikollna niltaqa' personali ma' dak li jkun, forsi l-kelma tiegħi tkun differenti, il-ħarsa ta' għajnejja persuna fl-għajnejn ta' persuna oħra tkun differenti. Kemm ħaġa importanti li aħna ma ninfatmux minn dawn il-mezzi umani ta' komunikazzjoni, li aħna nużaw dak kollu li x-xjenza u t-teknika tatina biex niffaċilitaw li nikkomunikaw ma' xulxin, imma ma ninsewx li l-preżenza fiżika l xulxin, l-għoża ta' bejnietna huma valuri umani indispensabbli għal kwalità ta' ħajja tajba tagħna. U allura dan il-miliet importanti li kull min jista'
inkunu preżenti għal xulxin. Veru li minu l-bot se jkollu bżonn il-mezzi soċjali biex jasal u jagħti messaġġ ta' tama ta' mħabba għall-eżistijow, u din hija ħaġa tajba u qaddisa. Niftakar fl-emigranti tagħna, niftakru f'dawk li huma imbedin, niftakru f'dawk li qegħdin fl-isptarijiet jew inkella fil-ħabs u ma jistgħux forsi jikkomunikaw mal-eżist tagħhom kif jistgħu. Il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali f'dan il-qasam huma essenzjali. 5 snin ilu meta għaddejna mill-pandemija tal-COVID, aħna apprezzajna ħafna il-fatt li il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali enuna li ma niżolawx ruħna totalment avolja l-iżolament personali kien parti mir-regolamenti tas-saħħa. Imma llum li forsi wara l-COVID għadna wisq marbutin ma' ċerti mezzi ta' komunikazzjoni soċjali li minflok iresquna xulxin, ibeduna minn xulxin, hemm bżonn nieqfu nagħmlu mument ta' riflessjoni. Qegħdin ukoll fl-adba ta' era ġdida fej l-intelligenza artifiċjali, l-AI, se tieħu s-sopravvent, fej dak li minn għalija huwa veru ma jkun veru xejn. It-tarbija li twildet bħallum u li qed niċċelebraw it-twelid tagħha qalet il-verità tagħmilkom ħielsa. Jiena nawgura li aħna nkunu tassew devoti u nkunu tassew imħeġġin biex infittxu l-verità. Li mhux kull ma naraw, kull ma nisemgħu jista' jkun veru, jista' jkun ukoll ikun fals. U allura minflok jagħtina sens ta' ħelsien iwaddabna fi skjavitu terribbli. Jiena nappella wkoll li l-użu li nagħmlu tas-social media ikun użu ta' karità, ta' mħabba, ta' għoża xulxin. Ejjew innatfu lil qalbna minn dak kollu li itappan iġbija sabiħa ta' min tassew jixtieq ikun preżenti għal xulxin. Jiena nappella wkoll biex dan il-miliet l-ikbar rigal li nistgħu nagħtu jkun il-preżenza tagħna, l-għoża tagħna għal xulxin. Kemm tkun ħaġa sabiħa jekk jista' jkun li meta niltaqgħu flimkien f'dan il-miliet ninsew ftit l-għodot li suppost iresquna flimkien imma qegħdin inbeduna minn xulxin biex ingawdu il-preżenza ta' xulxin. Jiena nawgura mill-qalb lil kull min qed jismani il-miliet ħieni f'riġlejn Ġesu tarbija. Ħafna drabi n-nies jgħiduli jiena smajta l-Qudiesa Fader ta' rajta fuq it-television jew fuq il-mezzi tax-xandir ta' komunikazzjoni soċjali. Għal min ma jistax jiġi l-Knisja u jitqarben hija ħaġa qaddisa li wieħed isegwi dak li jkun qiegħed jixxandar. Imma jiena nistiedinkom li dawn il-ġranet tal-miliet nagħmlu l-isforz tagħna biex nersqu lejn id-dar ta' Alla. Nisemgħu il-kelma ta' Alla, nitqarbnu, min għandu bżonn ukoll nersqu lejn is-sagrament tal-qrar. Ġesu meta rid iwassal il-paċi u s-salvazzjoni tiegħu ma bitinniex messaġġi, ħoloq sistema tal-għaqad bejnietna li jgħidulhom is-sagramenti fejn aħna nkunu preżenti għal xulxin. Is-sinjali tal-Ewkaristija, tal-ikel u x-xorb, il-ġisem u d-demm qaddis tiegħu, il-qrar is-saċerdot li jbierkek u jgħidlek jiena naħfirlek nubietek, huma kuntatti personali li jifduna li jwasluna s-salvazzjoni. Dan il-lejl qaddis ejjew nitolbu li aħna qatt ma ninsew is-sejħa tagħna li nkunu preżenti għal xulxin waqt li niftakru li jisem sabiħ ta' din it-tarbija li qiegħda titwielet u qed inċċelebraw il-festa ta' twelid tagħha llum huwa Emmanuel, Alla magħna, preżenza sabiħa li tagħtina paċi, kuraġġ u għena. Bil-qalb nagħtikom il-barka pastorali tiegħi u nawguralkom mill-qalb il-miliet it-tajjeb u sena ġdida bimrija risq u barka.